Infrastructure Malta sieħbet mal-Fondazzjoni Right to Smile biex isiru tpinġiet fis-subway li taqqat Santa Lucia ma' Ħaltarxin. Il-ħitan ta' din is-subway li tgħaddi minn taħt waħda mill-arterji ewlenin fin-nofsinhar ta' Malta nbidlet fi stampa ta' ġurnata tipika sajfija Maltija. Proġett li sarraf kunċett li jipromuovi l-karatteristiċi tal-identità Maltija fosthom il-luzzu u l-kuluri tal-ħruq tan-nar fil-festa. Fejn kellna sessions differenti tal-arti u fl-aħħar jasal għall-mural. Da blan li n-nies kollha tal-komunità ta' Santa Lucia u veċin jistgħu jingħaqdu ma' xulxin, jagħtu l-idejat il xulxin u permezz tal-arti żebba tpenġija flimkien naslu għal skop wieħed li jirrifletti l-kultura Maltija. Dan il-proġett sab l-appoġġ tal-Kunsill Lokali ta' Santa Lucia. Inna għaddejjin ġimgħat sħaħ, kellna 4 workshops Santa Lucia biex noħorġu bidejat, keywords, stili differenti ta' kulħadd. Kellna madwar 16 persuna li attendit nel-workshops. Il-Fondazzjoni Right to Smile tiltaqa' kull nhar terba' f'Santa Lucia stess. Hija fondazzjoni li tagħti spazju miftuħ għaż-żgħażagħ minn 13-il sena l fuq. Spazju li fih jistgħu jesprimu ħsebijietom anke permezz ta' volontiera li jservu bħala mentors biex jgħinu liż-żgħażagħ.